Il-Kummissjoni Elettorali fetħet ir-reġistrazzjonijiet għal dawk il-persuni li fil-25 ta' Mejju ma jistgħux jivvutaw fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u l-Kunsilli Lokali, dan għax se jkunu msefrin jew rikoverati fi sptar. Il-votazzjoni bikrija se ssir ġimgħa qabel l-elezzjonijiet, jiġifieri s-Sibt 18 ta' Mejju fis-sala tal-att tal-voti tan-Naxxar. Il-kap tal-Uffiċċju Elettorali tal-Partit Laburista Lewis Gatt spjega li kull min jixtieq jivvota ġimgħa qabel għandu jasal wasla sas-sala tal-att tal-voti fin-Naxxar jew fl-Uffiċċju tal-Karti tal-Identità fir-Rabat Għawdex. Dawn l-applikazzjonijiet se jintlaqgħu kuljum sal-ġimgħa 17 ta' Mejju li ġej. Fejn hemmhekk jiffirmaw dikjarazzjoni ġuramentata illi nhar il-25 ta' Mejju ħajkunu msifrin jew rikoverati l-isptar. Kull ma jridu jieħdu magħhom huwa l-karta tal-identità biss. Il-ħinijiet sabiex jiffirmaw d-dikjarazzjoni hija mit-8 ta' filgħodu sas-sija u nofs u mit-3 sa' 7 ta' filgħaxija. Is-sibtijiet u l-ħdud il-ħin huwa mit-8 sal-ofsinhar. Għall-ewwel darba l-votazzjoni bikrija se ssir f'żewġ postijiet f'Malta u Għawdex. Dawk il-persuni reġistrati Għawdex mhux ħajkollhom bżonn jinżlu jivvutaw Malta ġewwa n-Naxxar nhar it-18 ta' Mejju, imma imorru ġol farm sperimentali ġewwa Xewkija Għawdex ġol premises hemmhekk u jivvutaw hemmhekk. Jiġri dawk Għawċin reġistrati Għawdex iridu jivvutaw ġewwa Għawdex u dawk Maltin ovvjament ħajvvutaw Malta. Dejjem qed nirreferi għall ġurnata tal-advance voting nhar is-Sibt 18 ta' Mejju. Qal li l-Malti li jgħixu barra u ġejjin għall-elezzjonijiet se jkollhom l-opportunità jivvutaw fiż-żewġ dati, madankollu dawk li se jivvutaw ġimgħa qabel għandhom jiffirmaw dikjarazzjoni ġuramentata sa 17 ta' Mejju li ġej f'nofsinhar. Intant Gatt spjega li l-ħamis mistenni jintemm il-proċess tal-istampar tad-dokumenti tal-vot waqt li tqassim tal-voti mistenni jibda l-ġimgħa d-dieħla. Brabta ma' dan, il-Kummissjoni Elettorali avżat li l-votanti reġistrati Għawdex u li jixtiequ jiġbru d-dokumenti tagħhom minn Malta jew viċi versa biex jagħmlu talba bil-miktub malajr kemm jista' jkun fuq l-indirizz elettroniku maltagozo.electoral@gov.mt jew b'formula apposta. Il-Partit Laburista appella wkoll biex kull min għandu xi problema jikkuntattja minnu fih lill-Uffiċċju Elettorali tal-Partit Laburista fuq il-free phone 8007 2257. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.